Mill-ħamis fil-għaxija, iċ-ċentru tas-saħħa tal-Gżira se jagħlaq il-bibien tiegħu biex fih jingħata bidu għal proġett ta' rinnovar u modernizzar b'investiment li jaqbes il-1,000,000 euro. Il-kap eżekuttiv tal-kura tas-saħħa primarja, Rosen Camilleri, spjegat li mhux se tkun biss il-faċċata li tinbidel għaliex fuq ġewwa se jsir proġett massiġġ li ilu mistenni diversi snin li se jibdel dak li hemm bħalissa fl-istess waqt li jagħti lok għal servizzi ġodda. Il-reception area ħat inbidel kollha, ċertu clinics ħajt neħew minn fejn huma se jiċċaqalqu għal postijiet ġol-istess binja, ma se tkun differenti biex konna workflow iktar aħjar. Se jkun hemm il-lift ukoll, se jiddaħlu servizzi ġodda bħal pereżempju l-physiotherapy li għalih il-pazjenti tal-Gżira, catchment area u l-Gżira qed ikollhom illum il-ġurnata jmorru ġo health centers oħra, ġifier dawn huma kollha parti mill-pjan il-ġdid li se jkun hemm il-Gżira. Min nhar il-ġimgħa, ir-residenti tal-Gżira u lokalitajiet tal-madwar li bħalissa jinqdew miċ-ċentru tas-saħħa tal-Gżira se jkunu jistgħu jinqdew minn sit temporanju li jinsab ftit passi l-bogħod fit-triq San Albert stess. Dan is-sit temporanju se jkun miftuħ mit-tnejn sal-ħadd bl-istess ħinijiet ta' ftuħ taċ-ċentru tas-saħħa. Fost is-servizzi li se jingħataw hemm it-teħid tad-demm, is-servizz tat-tabib u s-servizz tal-infermiera. Se nibqgħu nagħtu is-servizzi dak kollha li qegħdin nagħtu mill-Health Center illum barra dawk li huma weqfin minħabba il-COVID. Issa meta s-servizzi l-oħra nibdew nerġgħu nagħtuhom bil-mod il-Client Support Center tal-Primary Healthcare li hija miftuħ 24/7 se jibda jinforma lil pazjenti inċemplulhom u nibatulhom ukoll SMS. Il-proġett mistenni jkun lest bħal dan iż-żmien sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.